Conjun, Conjur of Life, Conjur Familiare, Rava, Cipul Colombiu, 9. Mi sembra ringraziato dalle cifre della Romana, di celebrazione della Sede di Zanino, ma mi spiega con da c'è in 16 nel nome, nel nome di Tafum, 16, ma mi spiega di Nahna. Issa ħanibdew billi nfaħru u li ringrazzjaw il-mulejn bil-worship songs. Mbagħad wara l-worship ħajkonna l-breaking of bread u l-fejn. Mbagħad ħajkonna il-prieka. Il-pastor ħajwassilna l-messaġġ li Alla ppreppara għalina llum u mbagħad ħanagħmlu il-baby dedication. Issa x'inhi hija il-baby dedication? Qabel nispjegalkom x'inhija dedication, nixtieq nibda bi scripture. Mela nixtieq naqsam magħhom din scripture minn James 1:17. Every good gift and every perfect gift is from above, coming from the Father of lights. Mela x'inhi tgħid l-iskriptura? Kull rigal perfett ġej sewa, ġej minn tal l-missier. Issa nafu li kbar rigal l-missier tagħna huwa Ebnu Ġesu. U permezz ta' Ebnu Ġesu Alla provdilna s-salvazzjoni. Imma Ġesu ġie biex jitina l-ħajja u l-ħajja b'abbundanza. Mela f'din ħajja Ġesu jtieni tar-rigal, jtieni tar-barkiet. U waħda mill-ikbar barkiet. Waħda mill-ikbar barkiet hija ir-rigal hija l-frott tal-ġuf. U llum dak li ħaniċċelebraw. Ħaniċċelebraw il-frott tal-ġuf. Ħaniċċelebraw dan ir-rigal. Wara li ħaniċċelebraw dan ir-rigal ħannibdedikaw lura lill-mulej. U x'inhi hija d-dedikazzjoni? Jekk inħarsu daqsxejn lejn l-Evanġelu ta' San Luqa, chapter 2, verse 22 sa verse 4. Għawek naraw, meta Marija u Giuseppi marru jiddedikaw, jipprezentaw, jikkonsakraw lill-Ġesu u din il-Missier. U llum dik li ħanagħmlu jiena wkien. Illum ħaniddedikaw, ħanipprezentaw lit-tifel tagħna quddiem il-mulej. U intom kollha xieda tal-ħaġa. Issa, jiena wkien illum ħanagħmlu kuntratt mal-Missier. U l-kuntratt mal-Missier x'inhu huwa? Li ħanagħmlu ħeditna kollha biex irrabu tat-tifel fil-biża' tagħna. U x'tgħid l-Iskrittura f'kull biża' tagħna? Jekk inħarsu daqsxejn lejn Proverbs 9:10, l-Iskrittura tgħid hekk: "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding." X'inhi l-biża' tagħna? Il-biża tagħna hija li jkollna r-relazzjoni Alla, jkollna reverenza lejn Alla. Nagħmlu dak li Alla jrid f'ħajjitna. U aħna dak li rridu għat-tifel tagħna. Aħna rridu nirrabu t-tifel tagħna biża tagħna biex jagħmel dak li Alla għandu preparat għalih. Mhux għal glorja tibni, mhux għal glorja tiegħi, imma għal glorja tagħna. Mhux għalina mulej, iżda għaddis ismek. In Jesus' name. Thank you.
Heaven.
darkness and created the light. Thy love is an awesome God.
Lo
Lord, I thank you for having us here all gathered here today. Lord, help, Lord, forgive us for all the sins we have made and help us be more like you. In Jesus' name I pray. Amen. Għali l-lum se jisir l-Vangelu ta' Mark, kapitlu 13, minn vers 5 sa' vers 13. Għali se jisir minn Isaac. Jesus said to them, "Watch out that no one deceives you. Many will come in my name, claiming I am he, and will deceive many. When you hear of wars and rumor of wars, do not be alarmed. Such things must happen, but the end is still to come. Nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be earthquakes in various places, and famines. These are the beginning of birth pains. You must be on your guard. You will be handed over to the Lord, local, the councils, and flogged in the synagogues. On account of me, you will stand before governors and kings as witnesses to them. And the gospel must first be preached to all nations whenever you are arrested and brought to trial. Do not worry beforehand about what to say. Just say whatever is given you at the time. For it is not you speaking, but the Holy Spirit. Brother will betray brother to death, and father his child. Children will rebel against their parents and have their put to death. All men will hate you because of me, but he who stands firm to the end will be saved." Amen. L'introduzione da Daniel Ari, che è lo vers importanti. Watch out that no one deceives you. Ekin qablu mat-tfal il-ħaġa, specialment li kuna domżar, kemm hija importanti li aħna bħala ġenituri nagħlmu tfal tagħna minn xkunithom xaw fir-realtà f'din id-dinja biex ngħinuhom jikbru fil-lef tal-mulin. Hija importanti li nagħlmuhom il-valuri ta' din id-dinja u nqabluhom mal-valuri tal-mulej, x'differenza hemm. Ħafna sfortunatament jaċċettaw affarijiet illi nagħmel isejħilhom new revelations, illi jiġu mill-medja, mill-internet u minn kollu kien. U għalla għorja ġieli nies stess li jafu l-kelma tagħha kważi jpartu din il-ħaġa mal-kelma li jafu jaċċettaw dan it-tagħlim. U għaliex jiġi dan? Sfortunatament ikun hemm nuqqas ta' tagħlim, nuqqas ta' pedament sod fit-tagħlim kif ukoll mir-rasib sat-tnielem stess, fejn jippreferi jaċċetta dak li jkomdu għalih u ma jaċċettax id-dixxiplina li l-mulej jagħtina. Sfortunatament, ħafna jqisu bħala d-dixxiplina tagħlaq qisu xi ċangu qed inġorru fuq darna. Fir-realtà forsi għadu din ħassek. Imma the long run, kif ħafna esperjenza għaw ġew, nafu illi dak iċ-ċangur li għadu nħossu, in the long run fil-realtà jkun bokke fjuri.
Aċtaq il-mulejti, ma jtulekx għal-ġurnata, ma jtulekx għal-dikinar, biex jgħajle fisma, ekkek kuwe, u ma jtix kastin t-tbati. Alla jaf, minn qabel xandek zon, u alla jaf bizzejed in-natura tijak minn rasek sa sarajk. U din jimportant minn nafdaw il-muleja u nek fejn għajdu sma mulej, il-rida tijak, mux tijaj, u nafdawx biex aħna nimxu mat-talim tijaw, u naraw il-qoddim kif dak li fil-bidu rajna ikra fil-rijata kif ideali għalina. Irridu niftakru wkoll li Alla l-Missier ma jaħsibx bil-moħħ tal-bniedem, jaħseb bil-moħħ tiegħu. U l-moħħ tal-bniedem diffiċli biex jasal sa fejn jasal, anzi kważi qatt ma jista' jasal fir-realtà totalment x'Alla qed jaħseb. Mela x'inhu l-punt? X'inhi l-protezzjoni kontra dan il-qerb? Il-protezzjoni hi sudezza fil-fidi, sudezza fil-imħabba u t-tagħlim fil-Kristu. Kemm importanti l-ġenituri u l-tfal il-commitment li l-mulej. Biex minn sożithom, minn xkunithom meta verament tista' tiżra dik iż-żerrija. It-tfal jibdew jikru fil-kelma tal-mulej għax il-qoddim se jsiru wkoll, jekk ma jkunux armati bil-kelma tal-la, se jiġru mitlufa mad-dinja. Tabqa l-mandek vapur, li jekk m'għandek x'tmur, se jmur skont fejn ġorru l-mewġ. Mekk għandu tmur sodz u jaf fejn id-direzzjoni, id-direzzjoni tajba, il-vapur se jasal għad-destinazzjoni tiegħu. U din hija tista' tgħid kmand mill-mulej lill-ġenituri biex it-tfal tagħna il-kabruhom fil-kelma tiegħu, nisimgħu l-kelma l-biża' tiegħu, li ħafnejt mhux il-biża' iżda qed tibża minnu, ma l-biża' jgħid awtomatikament tiġi minn ħabba li jien verament trid toqgħod il-mulej għax taf minnu. U taf xinu. Kulħadd jaf issa dewaqt li kuna wlejt u nafu lejn xi fisser. Però jekk naqraw l-Iskrittura naraw li lejt għall-Iżraeljani kellu tifsira sabiħa ħafna. Illi minn sożithom it-tfal kienu jarmuhom u jfakruhom it-tifsira tal-ħelsien tagħhom mill-Eġittu ħelsien. Minn skjavitu, xelsin minn oppressjoni għall-libertà. Dak kien hemm Mosè li ovvjament ħalisom minn dik l-art oppressjoni għadhom fatt ta' tagħmel hija Iżrael. U hekk hija importanti għalina wkoll li nagħlmu tfal il-ġmiel kemm hu importanti s-sakrifiċċju li għamel Ġesu għalina fuq is-salib għall-maħħudna bid tad-dinja, kemm hu importanti minn x'kunithom nibdew nagħmuhom tal-affarijiet. Biex huma jibdew japprezzaw, jafu u jevalwaw għaliex Ġesu għamel hekk għalija. X'kien l-iskop għalfejn Ġesu mar fuq is-salib għalija? U għal ir-rwol tagħna l-ġenituri u nagħmuhomlhom dawn l-affarijiet. L-irwol tagħna ngħidu Ġesu min tagħlik għax ikompok. Ġesu min tagħlik biex isalfak għax hu jbiddek miegħu għall-ħajja ta' dejjem, biex tgħix miegħu għal dejjem ta' dejjem. U ftakru illi aħna nimmi tajnej tal-mulej. Ġesu tagħna l-ħajja. Alla l-imbierek, it-tieni persuna ta' t-tmenta mħadsa, nisbet fil-dinja. Identità li kienet bla teba u bla tnub, ħadet il-pis ta' fuq u mitalin. U dan kollu ġi minn żerrija ta' mħabba, dik iż-żerrija li żmien kibret u tikber ġovina, ħalli meta nevalwaw dik is-sakrifiċċji ngħidu mulej. Iva naf xi mħabba xi nħares lejk u nifhem xi ġifieri tħobb. Meta persuna li ċedd bħalek ta' tħajjet għalija mid-dreġi. U din importanti li t-tfal tagħna rrawmuhom fiha, jikru fiha, għax hekk bniedem ikun baħbu jkun sożidu meta jikber jitgħallem ħobb iktar u jara il-valur tal-imħabba x'inhi. Ġesu għallimna li kull meta nieklu nixorbu, anke l-kulu ma' mejda, qegħdin hawn ukoll fejn kienet mela ġabra sabiħa llum. Dan il-ħobs f'idejna li jfisser jirrappreżenta il-ġisem ta' Kristu fuq is-salib. Niftakru x'għamel il-Ġesu għalina fuq is-salib illi mar bimħabba bla limitu illi ma qalx edikas imminent miet għall-kull wieħed waħda minnha. Ġesu kull ma jgħid emnu fija u għobduni. Imxu maħtarin tiegħi u mal-Vanġelu li ħallejt bħala wiet. Il-Vanġelu hija kelma tal-Alla. Kull min jimxu ma' l-kelma tal-la kif nafu ġwan li ta' 16 jgħidilna, kull min jemmen fija u jibqa' jxu warajja għandu l-ħajja ta' dejja. Ejja b'dan il-ħobs niftakru f'dak li għamlu kemm mulej Ġesu għalina fuq is-salib. Illi kif Pawlu stess qal fil-Lettra tar-Rumani
Waqt li aħna konna mid-dinbin, umbra jnieħ, Ġesu miet għalina. Xaw mħabbit bar minn dan, il-persuna innoċenti, tagħti ħajjitha l-ħaddieħor. Grazzi għal missier li offrejt il-naġa perfetta tiegħek tas-salvazzjoni jew Ġesu. Ejna nħarsu lejkom u lejn lit-talib tiegħek u ngħixu f'obbedjenza lejk mulej. Hija ħaġa tajt nafek Ġesu, imma ħaġa oħra tajt nafek u nobdikom għal Ġesu. Grazzi għal missier li san Ġesu. Allora, sole tien, l'um edenau, l'um noa James Tigber, pur manoletta Tigber, però ti ringraziamo lei, e lei taħġi ġenturi sodi fil-kelma, sodi fil-kelma tal-Alla, u mandi jadda dubju li seġi manawe fil-kelma. Il-messa ċċej wada. Il-qawraw muħ fil-kelma, la Tigber, u d-dim jidda jifem, għal-muħ il-valuri kristjani, għal-muħ il-valuri ġesu xamdalix, biex tiproteġġu minn tal-imħazin sfortunatament id-din it-tofri. Biex ma jinġibiex minn dawn l-affarijiet, tentazzjoni ż-żiena, biżjed ċaw madwarna llum, ma nimxux mal-valuri morali ta' din-dinja mal-etika ta' din id-dinja ma nafu l-etika tal-li perfetta mid-dusa. Kif nafu li il-valuri morali tal-mulej huma perfetti, kif l-iskrittura mit-tib tal-Ġenesi sal-Apokalissi jabbaża fuq l-imħabba. Ġesu pjena żwieġ, pjena l-familja fuq Trinità. Jekk naraw il-missier li minnu l-Ispirtu Santu huma unità waħda, u hekk il-familja għandha tkun unità. Nitlob għalikom li il-mulej tiegħkom il-paċi lajnuna kollha għafdaw fl-Ispirtu Santu u tolbu biex imexxikom f'kull situazzjoni diffiċli. Bħala missier nista' ngħidilkom li meta ma żgħid fuq innifsi fallit. Meta tlabt u bażajt fuq il-mulej, jgħin fattaħ li ħajt li jgħin possibli għal-mulej. L-eżempju li ġenitorijatu, speċjalment ta' kondotta tajba li tfal, huwa riflessjoni ta' se jkunu quddiem. Jekk aħna se ġibulu l-ħażin, aħna mela tfal. Mela dak li ħajraw fina, se jirrifletti fuq. Importanti kif il-mulej għamela ċara biex inkunu attenti kif għal-ħajja li ngħixu, kif għanna nimxu fil-passi tal-mulej biex nkunu eżempju l-ħaddieħor. Ħafna drabi nisimgħu kemm ngħidu il-Vanġelu ma xandrux biss bil-kelma imma bl-azzjoni. U tfal nissiefmu l-kelma. Ta' sentej u sena forsi jibdew biex xi ħaġa ma tifsir żad m'jagurix. Ma meta jarawk jistudjawk minn rasek sa saqajk u nafx il-ngħid. Sawa, jistudjawk totalment. Inta tkun Vanġelu ħajja lilhom. U l-importanti li xin tagħna kemm għandu jkun importanti li tkun skont il-kelma tagħna. Fi Proverbju 20, vers 7 jgħid: "The righteous man leads a blameless life. Blessed are his children after him." U naħseb hawnhekk jinġabha kollox fejn Salamun qed jgħid li dak il-ġenitur li jgħix ħajja sewwa fil-kelma tagħna, il-bierek u iktar dak il-liben li jimxi warajh. Fil-Vanġelu ta' Matteo nsibu, "But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you." Din hija xi ħaġa fejn aħna tnaqqgħu qalbna inħarsu lill-mulej li s-sewwa tiegħu, tinżommu lilu l-ewwel qabel kollox ġo qalbna għalha ma nisinix. Kif qatt ma nisħassfu li jitimgħu, żgur mussej insellhomna. Hawnhekk għandna rappreżentazzjoni tifkira id-dem li xejn li Ġesu għalina wassali li ħasibna wkoll mid-inbin u ġabna kull daqs is-silx. Mulej nirringrazzjawk illi bid-dem tiegħek infetaħ il-patti ġdid illi inti stabilixxej b'demmek u mali. Int li tajt il-ħajja l-mejjed mali. Int li tajt tagħmal mitluf. Int li ħixna mid-dlam u tfajt mid-dawn mali. Ix-xitan tafanna veru qudu majnejna ma dawk kull mirra l-kelma tiegħek bek il-veru ċarra. Ora triq tal-ħajja ta' dejja. Mulej nitlob il-minet ifittxek, sibek għandha missier tgħin l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jara fil-qawwa tiegħek fis-sagrifiċċju tiegħek mulej. Jifhem iktar il-pjan tas-salvazzjoni mulej. U iva għandha missier nitolbok bil-qgħod l-Ispirtu Santu tiftħulhom qalbhom għandha missier biex Ġesu jpoġġi fit-tron ta' qalbhom.
Grazie, Messia. E li offrite di ebnek, alina. Li hlisna na dak li ħakna, u tajtna dak li naħni xmali. Grazie, Mali, ta' dirja mħabba tan bira, e li eżempju tul ħajitna kolla. Fisan ġesu ebnek. Amen. Ħafna drabi fl-Iskrittura nsibu the righteous will live by faith. Il-fidi kultant hija diffiċli. Ma kull ma nżomm relazzjoni mal-kelma. Il-fidi tidher fuq aspett differenti. Ħadd mu qed il-fidi hija faċli. Ma kull min jaqbel ħdimu lejn biż-żmien jinvena din il-fidi. U kull min iżomm sort, anke f'mod diffiċli. Fejn kultant anke tħossok taqta' qalbek. Dawk in-nies li jibqgħu jipperseveraw fil-kelma ikunu salvati. U jgawdu mill-glorja u l-benefiċċji tas-salvazzjoni li twassal il-ħajja din. Isem Ġesu Kristu. Amen. Smajna sew. Eżempju, ġenituri. U importanti ħafna għal kif it-tfal ħajżviluppaw mhux biss fil-fisjoloġija, psikoloġija tagħhom, iżda wkoll kif ħajiffurmaw karattru. Mibni fuq il-moralità u valuri kristjani. Naħseb illum il-ġurnata m'għandix għalfejn niddubitaw li jekk hawn reliġjon fid-dinja u hemm min tista' ġib il-paċi hija dik kristjana. U għalhekk kif tgħidilna l-Iskrittura fl-aħħar ta' żminijiet l-għadu jagħmel gwerra u jifferoċja lejn dawk in-nies li jridu jimxu wara Ġesu Kristu. U għalhekk illum il-ġurnata nħarsu madwarna naraw l-aħbarijiet u naraw kif verament daw din il-gwerra kontra il-fidi. U bħalma ġeni qsamt magħhom, jiena niskanta bil-kuraġġ ta' ħutna li jgħixu f'pajjiżi mhux il-bogħod ħafna minnha, ma' kif kapaċi jgħaddu minn ċertu persekuzzjoni, l-żgur ftit minnha li jagħmlu ġew lesti li għaddu minn dak. Ma tistax ma taħsibx u tajt din il-fidi minn fejn ġabuha. Forsi wieħed jirrispondi u jgħid għax għandhom relazzjoni ma' Ġesu Kristu vera u hekku. Però jfisser li fl-ambjent ta' fejn dawn in-nies jgħixu
di quello che ha o abbiente ostili e famiglie cristiani va'au yaishu e haia cristiana o ma chapsush mentre with yuma contra il valore da ho and al duar i regali alla gnati di Navdalkas concentrau fu Lorenzo o Letien il regal sapi di Watom e si rabbo per sura fil figli Ix ma noħdux nirrapetu ħafna affarijiet li qedna kemm mill-darba alla jdina tfal biex irrabbuhom fil-biża' tiegħu. Dik hija l-ewwel goal huwa l-ewwel goal li aħna għandna l-ewwel għan li għandu jkollna għal ulietna. Imma nafu li ngħixu f'dinja li minn qabel ma jitwirdu tfal inkun diġà bukjajnilhom flimma skola ħaj attendu biex nikaqgħu skola, xina li t-tfal tiegħi jibu jsir avukat, u t-tfal tiegħi jsir tarin, u se t-tfal jsir pajlit, ma fija xejn ħażin minn dan, però l-iktar ħaġa importanti hija li tara li l-ulied ħajkru fil-biża tal-mulej. Għaliex? Għax wara kollox meta rabu l-ulietna fil-biża tal-mulej, alla ħajtteriġi l-passi tagħhom u tat-tifel u kol. U jekk alla jrid it-tifel tiegħek isir missjonarju John of Stira, għaliex tippjana inti tridu jsir pilot għax alla ħejbar bil-tifel tiegħek missjonarju fl-Iraq. L-iskrittura li ħanitkellmu fuq għallum għandna għumna skritturi, però forsi m'għadux naqrahom kollha minħabba il-ħin. Ovvja il-fatt li Lora sur it jesemmew l-tifel tagħhom Noah James biex jikkomplikaw din il-ħajja. Żomm ġi smiġ niftakar, li qed iġi fil-ħabba biex niftakar wieħed. U s-sor kritika fuq l-isem kollu wieħed stand it-nejn. Però Noah jew Noe u ġabu għandhom xi ħaġa nkomuni. U għalkemm nifokaw fuq Noe. Naraw li ġabu u Noe it-tnejn kienu predikaturi tal-ħaq, righteousness. Predikaturi għas-sewwa. U l-kelma sewwa biex nispjegaw x'aħna ngħidu biex infisslu huwa dak li huwa dritt. Dak li huwa righteous, jiġifieri huwa dritt, huwa sew, huwa sew għax imkejjel mar-rigla li tagħna alla li hija l-iskrittura imqazza. Allura meta ngħidu aħna qed nimxu wara l-mulej, aħna qed nimxu fis-sewwa, fir-righteousness. U t-tnejn kienu predikaturi tas-sew. U t-tnejn li huma provaw idawru nies mit-telfin għas-salvazzjoni fil-kulturi differenti tagħhom. Ħanajt x'ġabu biex unfat induru għal Noe, ġabu l-isforz tal-iktar tiegħu, l-isforz tat-talent tiegħu kien għall-Knisja Kristjana li tinfet is-sens ta' x'ġifieri tgħix bil-fidi. Kienet Knisja li rabbiet ċertu kallu ma' qalba li ġabu kellu jipponta subeħ u għajjarom adulteri. Adulteri mhux għax kienu qegħdin l-irċiel jew nisa jmorru ma' xi ħadd ieħor, imma għax kompromizzaw il-fidi tagħhom ma' affarijiet oħra tad-dinja. U dan huwa fatt huwa importanti għax bħala ġenituri, irridu nkunu responsabbli li dawk it-tfal tagħna jieħdu l-ewwel tagħlim Kristjan minn Ġordan. Bħalma ngħidu aħna u priġan qal l-ewwel eżempju li xi huwa Ġordan huwa l-eżempju ta' li t-tfal qegħdin jaraw f'dawk iż-żmien ta' performative age tagħhom
fejsej xorbu xiru tajjeb u xiru noħazi. U l-lum, l-skolari għajdunna li sal-ewwel sentejn tlieta ikunu ċaġarabbew il-karattru tagħhom. Allura ra kemm importanti li l-ambjent li t-tfal jgħixu fih ikun ambjent li huma iħossuhom sejf fih. Mhux se noqgħod nitkellem x'kif għandu jkun dan l-ambjent għax hemm wieħed xi għażel hemm wieħed xi item ħafna xtrajk fuq u aħjar ikun psikologu jew sociologist minni, però huwa żgur li alla tar-responsabilità lill-ġenituri biex irrabbu lill-uliedhom fil-biża tal-mulej. Walhekk l-objettiv tagħna huwa li nħarġu lill-uliedna, lill-Noah James, inħarġuh fit-triq tas-sewwa. Li għal qed jitla fil-kartana qed jikber tagħkom, mhux qed jisma' u iwa daħħa jgħidu hekk California mhux vera, qed jitgħallem jisma' l-qidem. Jitgħallem jara ċertu stampi fuq it-televiġini jew kotba ta' magażin su fuq l-internet mhux naf jien, tafox xi t-referi biex noqgħod x'intawlu. It-tifel għandu jitla f'dik l-ambjent li jaraf x'inhuwa tal-mulej u dak x'mhijux tal-mulej. Għallinna ijen tajjeb, għanna r-rabbuħ, għallu l-isma, dawn huma xjajdu, imma dan xjajt għalla. U għahna ma dak li għajt għalla, għanna x-naqsmu. Nasab għu l-ħadsa ma t-televizjon il-bira, ma l-aħbar, u naraw, u nafi bħas il-bira kruga, ma x-niftakar, imma n-batti bekk kissa bejn il-reġjon, bejn il-knisja, u l-gvern, għax jett najdu dawn huma il-valuri tagħna. U għahna minna l-mistħija għajdu il-valuri tagħna huma bibliċi. Dak li tajt l-iskrittura. U rrug xi jgħidu psikologisti, u rrug xi jgħidu soċjologisti, aħna ngħidu dak li jgħid il-mulej. Għax il-mulej jaf xinu tajjeb u xinu l-ħażin. U jaf x'għandna bżonn biex il-ħajja u l-familja kum saħħitha u sodha. Naraw li t-tfal tagħna minnhom il-ġurnata ma tbaqalhomx il-privileġġi li kellna aħna forsi meta konna iżgħar. Meta konna tfal aħna konna mal-mir, bidu mmorru l-mużew, bidu mmorru l-knisja, u ħafna minna x-rabbaġi kellna. Imma għandek dak il-ħsieb li inti hemm Alla fil-ħajja tiegħek. Illum dak il-ħsieb li hemm Alla fil-ħajja tiegħek hija tiġi mnaqqar qed tiġi meħud minna. U għalhekk huwa importanti li l-enfasi tagħna bħala ġenituri u intom għadkom żgħar u nkun tifel jella jkipom għal iktar, imma l-punt huwa li Alla jridna l-enfasi żgħu iktar l-importanza tal-valuri tiegħek. U ħakkun għalikom iktar diffiċli minn li kellna aħna. Però l-istorja tal-bniedem dejjem kienet. U Noe għex f'ħajja li madwaru skont il-kelma tal-la kien hemm ħafna ħażen. U fil-ktieb ta' Ġenesi, fejn sibu l-istorja ta' Noe, naraw li kapitlu 6, ħana naqra mill-ewwel vers, u ġara li meta l-bnin tgħu jobtu fuq l-art u twerdulhom il-bniet u naw u li tal-la li l-bniet u l-bnedmin kienu ħelwin, u li dawk li oġbuhom għaduhom b'insarafhom, u l-mulej qal ma tibqax ruħi aktar fil-bniedem għal dejjem għax laħamu u jkun jiemu ta' 120 sena. Kien hemm x'gandi dak iż-żmien u wara wkoll meta wlied Alla resqulejn il-bniet tal-bnedmin u mawliedhom dawk li kienu nies kbar sermija sa mill-qelem. U l-mulej ra il-ħażen tal-bniedem kien jikber fuq l-art u qalbu ma kienitx għajn li jfassar